Il-Prim Ministru Joseph Muscat ikkonferma li pajjiżna se jkompli jiftaħ il-bibien beraħ għal-barranin. Idin l-ammissjoni tal-Prim Ministru li għall-ewwel darba stqar b'mod ċar ħafna li l-Gvern qed jadotta din il-politika ta' bibien miftuħa beraħ għal-barranin li jridu jidħlu fis-suq tax-xogħol lokali. We will definitely not go down the road of those countries that say that we will close our doors to our foreign friends. Actually, we need to be a cosmopolitan society. U ddikjara dan wara l-istħarriġ ta' EY wara biċ-ċar li l-politika tal-Gvern dwar id-dinja tax-xogħol qed tfalli, tant li l-investituri li parteċipaw innutaw li pajjiżna għandu nuqqas ta' ħaddiema bħiliet fl-ICT u t-telekomunikazzjoni, fis-servizzi finanzjarji u s-settur tal-assigurazzjonijiet. Dan juri wkoll kif pajjiżna falla fl-edukazzjoni għaliex neqsin minn pjan kif inqasna milli nippreparaw lil ġenerazzjoni taż-żgħażagħ tant li l-Prim Ministru Joseph Muscat kellu jammetti li l-unika soluzzjoni li fadlilna li jkompli jiġu il-barranin jaħdmu f'Malta. Din l-istqarrija tasal fid-dawl li pajjiżna diġà l-aktar pajjiż dens fl-Ewropa bil-poplu Malti wawċ li qed jesperjenza numru ta' problemi bħal traffiku dejjem akbar u ammont ta' skart li mhux inlaħqu miegħu. Hija wkoll konferma ta' dak li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija ilu jtenni għall-aħħar xhur li pajjiżna mhux jibni ekonomija fuq setturi ġodda iżda fuq żieda fil-popolazzjoni. Fl-istess diskors Muscat ftaħar fit-tul ukoll dwar il-GDP ta' pajjiżna, iżda ironikament dan id-diskors wasal eżatt qabel dak ta' David Pilling, editur tal-Financial Times. Pilling, espert tal-ekonomija, ikkritika l-enfasi fuq il-GDP u fakkar kif anke d-droga u l-prostituzzjoni jikkontribwixxu għal GDP ola iżda mhux neċessarjament huma affarijiet li wieħed jiftaħar bihom. There's a certain arbitrariness about this number. We take it very seriously. We put it on a pedestal. And yet GDP is a man-made number. What we choose to put in it and exclude from it is our choice. L-editur bi snin ta' esperjenza ma' The Financial Times irrimarka li n-numri tal-GDP faċilment jistgħu jiġu manipulati billi l-awtoritajiet jinkludu jew jeskludu dak li jixtiequ mill-kalkoli tagħhom.